Il-kriżi fih dan il-Partit Laburista qed tinferex mill-ogħla affiċċji f'Kastilja sal-kurituri taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista mis-Super One sal-Kunsilju Lokali. Ebda qbil kedda waħda wara l-oħra. Esponenti Laburisti joħduha kontra xulxin bil-paniku għal Roberta Bela jissokta. Dan kif Kunsillier Lokali tal-Labor issa qiegħed jeddet illi jitlaq lill-partit u jsir kunsillier indipendenti. Dan kif sorsi qrib it-tmexxija tal-Kunsill tal-Mosta spjegawlna li Marvin Camilleri kellu disgwid qawwi mas-Sindku Mosti Chris Grech brabta ma' xogħlijiet li qed isiru fil-Pjazza tar-Rotunda. Xogħlijiet li bħal donnom ma jridu jispiċċaw qatt bil-kummerċ mifni, residenti fgati fi traffiku, trab u ansjetà waqt li l-festa diġà daħlet fil-perjodu tal-kwindiċina. Sorsi ta' min jorbot fuqhom saħħu li Marvin Camilleri qed ixerret il-kelma man-nies li ddejjaq bit-tmexxija ta' Grech għaliex is-Sindku Laburista jiddeskrivih bħala persuna illi hu ta' rasu wisq. News jista' jiżvela li wara li kien miftiem li l-kuntrattur kellu jitlaq mill-pjazza ta' quddiem il-Knisja sal-4 ta' Awwissu, is-Sindku nnifsu qabdu jagħmel xi xogħol fuq il-ġiebja li tinsab fil-pjazza nfisha. Minħabba fekk kellha ssir laqgħa urġenti bejn in-nies tal-Knisja, Infrastructure Malta u l-Kunsill Lokali tal-Mosta sabiex ix-xogħlijiet jitressqu xi ftit metri il-bogħod minn fejn huma preżentament. U x-xogħol fi-triq il-Kungress Ewkaristiku jitħaffef hekk kif il-Mostin diġà bdew jiċċelebraw il-festa tal-Assunta. Bosta residenti li tkellmu magħna sidien ta' ħwienet uħud saħansitra bikma saħqu illi ma jifilħux aktar għall-imġiba tas-Sindku li skont huma qiegħed jitratta lin-nies ishom dubbiene u mhux jagħti każ l-appell ta' residenti. Huma saħqu illi jifhmu li x-xogħol irid isir madankollu x-xogħol bla pjan qed jitfinhom f'darhom stess bis-sidien tal-ħwienet qed joqtolhom bil-ġuħ. Oħrajn saħqu illi fl-aħħar xhur saret impossibbli biex tidħol jew toħroġ mill-Mosta bit-toroq magħluqin u traffiku kontinwu. U għal dawn ir-raġunijiet jidher li l-Kunsillier Laburista Marvin Camilleri ma jridx ikollu x'jaqsam aktar ma' tmexxija ta' Chris Grech.